Is-servizz tas-saħħa f'Malta ġie klassifikat bħala t-tieni l-aqwa fl-Ewropa. Dan skont stħarriġ minn Numbeo li ġie ppubblikat fuq is-sit internazzjonali Business Insider. Stħarriġ li analizza l-kwalità ġenerali tas-servizz tas-saħħa, il-professjonisti fil-qasam tas-saħħa, it-tamir disponibbli, l-ispiża tas-servizz u oħrajn. Il-figuri pubblikati juru li s-servizz tas-saħħa ta' Franza bħala l-aqwa fl-Ewropa, b'Malta issegwi qrib fit-tieni post. Globalment mill-105 pajjiżi analizzati f'dan l-istħarriġ, Malta sabet ruħha fis-sitt post. Fuq qudiemnet kien hemm il-Ġappun. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fernst qar li konferma bħal din tkompli tqawwilna qalbna u timlina b'ottimiżmu li triq ta' ħidma fis-settur tas-saħħa hija tassew dik it-tajba. Danna jgħid li suċċessi simili ma jistgħux ikunu possibbli mingħajr id-dedikazzjoni kontinwa tal-professjonisti kollha involuti f'dan is-settur li jaħdmu bla qiegħda biex jagħtu lill-poplu Malti wawċi servizz tas-saħħa mill-aqwa. Numbeo li għamel dan l-istħarriġ huwa ċentru ta' riċerka indipendenti li twaqqaf fl-2009 u li b'mod regolari joħroġ riżultati dwar servizzi tas-saħħa u kundizzjonijiet oħra tal-għejxien. Dan permezz ta' sistema li tiġbor l-informazzjoni minn utenti minn madwar id-dinja. Informazzjoni li tiġi analizzata fl-istatistika offruta biex tagħti l-iktar stampa ċara possibbli.